F'temp ta' 5 snin sal-2027 l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jagħmel investiment massiġġ ta' madwar 175 miljun euro. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg li qal li 40 miljun euro minn dan l-investiment se jkunu parti mill-proġetti li se jibdew tul din is-sena. Alan Borg qal li din ir-reġenerazzjoni se twassal fost l-oħrajn biex jitkabbar it-terminal tal-ajruport. Dawn il-fondi għakunu dedikati lej l-ewwel net terminal, espansjoni tat-terminal. L-infrastruttura għandha bżonn tikber speċjalment fil-west side tat-terminal ġifieri fejn aħna nilqgħu passiġġieri li jaslu lejn Malta kemm fl-area tan-non-Schengen kif ukoll fl-area tax-Schengen area u hemmhekk għandna żvilupp biex nirdupjaw l-area fejn il-passport control ġifieri fin-non-Schengen area u wkoll nżidu rut oħra biex jitlu l-passiġġieri li jitlu minn Schengen countries. Ma dan se tiġi estiża wkoll is-sala minn fejn wieħed jiġbor il-bagali fejn se jiżdiedu żewġ baggage reclaim belts oħra. Parti minn dan ix-xogħol se jkun jinkludi xogħol ta' titjib fir-runway. L-ewwel se tibda it-tieni runway u wara se jsir xogħol fir-runway prinċipali tal-ajruport. Parti minn dan l-investiment massiġġ u għall-bini ta' Apron X. Ix-xogħol fuq dan il-proġett beda f'Settembru li għadda. Intqal li parti minn dan il-proġett se tkun infetħet sas-sajf tas-sena d-dieħla u l-proġett finali mistenni jkun lest sena wara fl-2025. Dan il-proġett se jkun qed ikabbar il-kapaċità tal-Ajruport Malti. Alan Borg qal li dan l-investiment se jinkludi wkoll il-bini ta' Sky Parks 2 li mistenni ikun akbar mill-bini ta' Sky Parks u anke tħabbar li se jsir rinnovar tat-terminal tal-VIP. Għandna konfidenza kbira illi l-industrija tat-turiżmu ħadd irkupra u l-numru li kellna fl-2019 ħanilquhom sooner or later. U on the other hand, nemmen illi aħna bħala l-uniku aeroport f'Malta għandna l-obbligu illi dejjem nsaħħu ntejbu l-esperjenza ta' kull min jiġi iżur il-pajjiż tagħna. Dan il-proġett kbir se jkun qed jaħseb ukoll fl-ambjent u s-sostenibilità. Fil-fatt se jsir investiment kbir fil-panelli fotovoltaiċi sabiex l-ajruport jilħaq mal-miri ambjentali ta' pajjiżna.